it-tlieta ta' 22 ġimgħa matul is-sena, sena 1. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 4, versi minn 31 sa 37. Ġesu nisel Kafarnaum, belt tal-Galilija, u f'jum is-sibt qagħad jgħallem lin-nies u baqgħu mistaġba bil-mod tat-tagħlim tiegħu għax id-diskors tiegħu kien ta' wieħed li għandu s-seta'. U kien hemm raġel fis-sinagoga li kellu fih spiritu ta' xitan imniġġes u qabad jgħajjad bleħenoli: x'għandna x'naqsmu Ġesu ta' Nażaret? Ġejt biex teqridna? Jiena naf min int, il-Qaddies ta' Alla. Imma Ġesu widbu bisħiħu qallu: iskot u oħroġ minnu. Imbagħad l-ispiritu xeħtu fin-nofs u ħareġ minnu bla ma għamillu ħsara. U kulħadd staġeb u bdew jistaqsu wieħed lil ieħor u jgħidu: dan x'iklimu? Għax hu jordna b'seta' u qawwa lill-ispirti mniġsa u huma joħorġu. U l-fama tiegħu inxterdet ma' kull imkien f'dawk l-inħawi kollha. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Inti kif twieġeb għall-kelma ta' Alla? Tażel li tismagħha b'sottomissjoni jew b'fidi ħajja u obbedjenza? Meta Ġesu kien jgħallem u kien jitkellem b'awtorità. Kien jitkellem il-kelma ta' Alla bħalma ħadd qabel kien għamel. Meta ir-rabbini ta' żmienu kienu jgħallmu, kienu jsaħħu l-istaqarrijiet tagħhom bi kwotazzjonijiet minn awtoritajiet oħra. Il-profeti tkellmu b'awtorità li bija qabbadhom Alla u kienu jibdew id-diskors tagħhom bil-kliem: hekk jgħid il-mulej. Imma meta Ġesu kien jitkellem ma kellux bżonn l-ebda awtorità biex isaħħaħ l-istqarrijiet tiegħu. Ġesu kien l-awtorità inkarnata, il-kelma ta' Alla li saret laħam. Meta kien jitkellem hu, Alla nnifsu kien jitkellem. Meta kien jikkmanda, saħansitra x-xjaten kienu jobdu. Jekk id-demoni, l-anġli imwaqqa kellhom fidi fl-iben ta' Alla, kemm aktar aħna għandna nemmnu fil-Vanġelu b'fidi ċerta f'moħħna u f'qalbna u nafdaw ħajjitna f'idejn il-mulej Ġesu. Jekk aħna nirsqu lejn il-kelma ta' Alla b'sottomissjoni lejha, b'ħeġġa biex inwettqu kull ma l-mulej jixtieq, aħna qegħdin f'pożizzjoni aħjar biex nitalmu dak li Alla iridna nitalmu permezz ta' kemtu. Jekk nemmnu fih biss, bla ma ngħixu skont kif jallimna hu, inkunu wasanna biss fil-livell tax-xjaten li jemmnu u jarfu f'Ġesu dak li hu il-mulej, imma jinsabu ndannati. Int ħerqan biex titgħallem aktar dwar il-mulej u tħallih jieħu kontroll tal-ħajja tiegħek u jkun is-sit ta' dak li taħseb, ta' dak li tgħid u ta' dak li tagħmel? Mulej, kemmtek hi ħajja u qawwija. Għamel li jien qatt ma niddubi tal-imħabba u l-ħnina tiegħek li ssalvani, li tfejjaqni, li tġeddidni u tagħtini li ngħix liberu mid-dnub il-mejjed. Għażiża Ommi Marija, inti li kont tisma' l-kelma ta' Alla u tożza u toqgħod taħseb fuqha, enni nsib ħin fil-ġurnata biex mument ta' talb u meditazzjoni tal-kelma ta' Alla jiena naraf li għandi nbiddel il-mentalità f'qira tiegħi mal-mentalità u l-mod kif jaħsibha Alla biex nasal ngħix kif iridni hu tassew. Amen.